Jinstabu fil-baħar żewġ katavri minn fost il-5 Franċiżi illi kienu rrappurtati nieqsa minn fuq jott. Jidher li l-Forzi Armati ta' Malta raw xi ħaġa suspettuża li wara aktar sħarriġ der li kienu katavri. Iż-żewġ katavri ta' raġel u mara nstabu fl-inħawi ta' fom ir-riħ limiti tal-imġar. Tul il-ġurnata ta' tlieta l-Forzi Armati ta' Malta kienu għaddejjin bit-tfittxija l-5 persuni illi kienu irrappurtati nieqsa minn fuq jott. Il-5 persuni żewġ koppji u tifel ta' 15 sena ilhom neqsim mill-ħadd filgħaxija huma l-aħħar li deru kienu fuq dajsa żgħira fil-bajja ta' Xlendi ftit qabel nofs il-lejl. Tnejn mill-5 Franċiżi x'aktar raġel u mara nstabu mejta f'wiċċ il-baħar tard it-tlieta wara nofsinhar għal ħabta ta' sitta fl-inħawi ta' fom ir-riħ limiti tal-imġar. Ftit wara huma ttellaw fuq l-art wara operazzjoni ta' salvataġġ mill-Forzi Armati. Il-5 ċittadini Franċiżi żewġ irġiel żewġ nisa u tifel ta' 15-il sena ġew irrappurtati nieqsa wara li naqsu illi jirritornaw lura fuq jott li kien ankrat fi Xlendi. Kienu l-ħabta tal-4:30 ta' 2 wara nofsinhar il-kaptan tal-jott bl-isem El Pirata Marlassa ta' Victoria Għawdex jirrapporta li dawn il-5 persuni jinsabu neqsin. Il-kaptan ta' nazzjonalità Spanjola spjega lill-pulizija li l-ħadd filgħaxija l-jott kien ankrat in-naħħa ta' Dwejra bil-5 persuni jinżlu fuq dajsa żgħira ta' 4 metri illi kienet marbuta mal-istess jott biex imorru jiklu fil-bajja ta' Xlendi. Mill-investigazzjonijiet li saru fi Xlendi stess, il-pulizija kkonfermat li l-persuni fil-fatt niżlu Xlendi u kielu f'wieħed mir-ristoranti f'din il-lokalità. Xhieda fuq il-post qalu illi raw li l-5 Franċiżi jitilqu minn Xlendi bid-dajs għal ħabta ta' nofs il-lejl, iżda l-kaptan tal-jott qal li dawn ma rritornawx fuq l-El Pirata. L-ewwel tfittxija saret mill-kaptan Spanjol iżda hekk kif ma sabhomx u għamel rapport lill-awtoritajiet Maltin it-tnejn wara nofsinhar. Minnu fih bdiet tfittxija fuq mill-Forzi Armati permezz ta' l-aneċ kif ukoll żewġ helikopters u l-ajruplan King Air. It-tfittxijiet komplew matul il-lejl anke fuq l-art il-iżda sa dak il-ħin irriżultaw fin-negattiv. Il-Forzi Armati komplew bit-tfittxijiet matul il-jum ta' 2 u 3 fejn anke ntalbet l-għajnuna tal-vapuri li jinsabu jbaħħru fiż-żona ta' tfittxija u salvataġġ. Dan qabel l-aħbar ħażina illi tnejn mill-Franċiżi raġel u mara instabu mejta fil-baħar it-tlieta tard wara nofsinhar.